Dreams of Horses hija xhieda ta' karità li ssir ma' annimali u li ma sabux xorti f'ħajjithom li f'dan ir-razzett qed jgħixu f'ambjent seren u mimli mħabba. Dan kien il-messaġġ li waslet Sara Bajjada waqt żjara li għamlet f'razzett ta' Żwiemel fix-Xaqra Għawdex fejn iltaqat ma' sit ta' dan ir-razzett Victor Muscat il spjegala li l-ħidma li ssir f'dan il-post li joffri kemm esperjenzi edukattivi kif ukoll terapeutiċi permezz tal-annimali. Dreams of Horses Farm huwa santwarju għal żwiemel salvati u annimali domestiċi oħrajn li kienu jeħtieġu kura u riabilitazzjoni u li llum qed jgħixu f'ambjent sigur. L-annimali inkludu fost l-oħrajn klieb, tiġiġ u papri u anke ħmir. Dan ir-razzett joffri anka numru ta' programmi għall-individwi u gruppi differenti. Minnaħa tagħha, Sara Bajjada faħret il-missjoni li għandha din il-familja permezz ta' dan ir-razzett u sostniet li inizjattivi bħal dawn huma importanti ħafna l-komunità. Id-dedikazzjoni tal-volontira hija żgur waħda li dejjem ammirajt u li bla dubju nibqa' nammira. L-annimali hawnhekk fi Dream of Horses qed jiġu proteġuti u trained sabiex iservu ta' terapija għal bniedem. Ammirajt ukoll il-fatt li tfal fl-iskejjel jistgħu jiġu hawnhekk għall-ambjent differenti minn dak tas-soltu u jitgħallmu anke fuq it-trobbija tal-annimali u kif l-annimali stess jipproteġu lil xulxin. Għal din iż-żjara, Sara Bajjada kienet akkumpanjata mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Frank Anthony Tabone, Beppe Gallia u Norma Camilleri.